L-espert tal-Qorti Kit Kutajer ikkonferma li l-eks Ministru Nazzjonalista u Avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi ipprova jagħmel kuntatt miegħu ftit jiem qabel saret titfittxija fid-dar tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Kutajer qal li Azzopardi ma pprovax jagħmel kuntatt miegħu biss, iżda għamel dan anke ma' uffiċjali tal-Pulizija. L-espert kien qiegħed jixhed fi proċeduri quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello b'rabta mal-inkjesta tal-isptarijiet kontra Dr. Muscat u numru ta' persuni oħrajn. Mistoqsi mill-avukat Vince Gallia li qed jidher Prim Ministru kemm il-darba rċieva telefonati minn Azzopardi, l-espert wieġeb aktar minn darba, imbagħad speċifika li ċempillu 5 darbiet. Kutajer qal li hu lanqas kellu numru ta' Azzopardi fil-mowbajl tiegħu, iżda meta wera n-numru lill-Maġistrat Gabriella Vella kienet hi li identifikat in-numru u għaltlu li dak kien in-numru tal-eks deputat u avukat tal-Aqda Repubblika. L-espert qal li hu ma weġibx telefonati anke għax wara l-ftuħ tal-inkjesta bdew jidhru diversi artikli fil-gazzetti li fi kliemu għamlu ħisjak konxju kif iġibruħu. Kutajer spjega kif meta ma weġibx it-telefonati ta' Azzopardi dan tal-aħħar beda jibgħatlu l-messaġġi bis-sistema Signal. Mistoqsix kien fihom dawn il-messaġġi l-espert tal-qorti l-ewwel wieġeb li ma jiftakarx, iżda mbagħad tenna li Azzopardi qallu biex iċċempillu għax rid ikellmu. L-avukat Gallia staqsa lil Kutajer x'għamel wara rċieva dawn il-messaġġi biex xut jgħid li hu marbihom għand il-Maġistrat Gabriella Vella li min-naħa tagħha lanqas talbitu jżomm koppja tagħhom fid-dokumentazzjoni relatata mal-inkjesta. L-espert intalab mill-avukat Gallia jċekkja dak il-ħin il-mowbajl tiegħu biex jarek il-messaġġi ta' Jason Azzopardi għadhom xemm. Iżda wara ftit tal-ħin qal li ċ-ċett ma' Azzopardi ivojta għax kontu jitħassru waħedhom. Aktar qabel Kutajer ippreżenta lill-qorti rapport dwar xogħol li huwa għamel fuq il-mowbajl tal-eks Prim Ministru bilan li l-informazzjoni li ġabart tingħata lill-prosekuzzjoni lill-avukati tad-difiża. Hawn intalab li l-informazzjoni li mhix relatata mal-inkjesta ma tingħatax lill-prosekuzzjoni u lanqas lid-difiża. L-avukat talab lill-qorti biex taħt ir-rispett li jiddetermina hu relevanza tal-kontenut tal-mowbajl ta' Dr. Muscat għal proċeduri fil-qorti b'rabta mal-inkjesta. Il-Maġistrat Montebello setat id-deċiżjoni tagħha fil-ġranet li ġejjin f'dan ir-rigward. Saattant l-espert ewlieni fl-inkjesta Jeremy Harbinson reġa' ma kienx presenti biex jixhed. Bil-Maġistrat tinforma li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali għamel talba biex dan jixhed minn qorti fir-Renju Unit permezz tal-video conferencing. L-Avukat Franco De Bono staqsa li qed tiġi adottata din is-sistema li mhix normali bil-prosekuzzjoni twieġeb biss li qed jagħmlu dan għax Harbinson jgħix barra minn Malta.